Jidher li l-Pulizija tinvestigaw l-allegazzjoni li rabtet lil ministru fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela b'kompliċità fl-attentat ta' serqa mill-kwartieri tal-Bank HSBC li kien seħħ f'Ġunju ta' 11-il sena ilu. Il-gazzetti Malta Today u Sunday Times of Malta irrapportaw li Carmelo Abela issejjaħ mill-Pulizija fejn kwotaw sorsi interni. Il-gazzetti rapportaw li l-investigazzjoni bdiet wara li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi rabat lil ministru mal-allegazzjonijiet li għamlu Vince Muscat u Alfred De Giorgio, tnejn mit-tlet akkużati bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Konnessjoni li ġiet miċħuda mill-Ministru tant li fetaħ proċeduri ta' libell fil-konfront tad-deputat nazzjonalista. Iżda sorsi li tkellmu mal-gazzetti spjegaw li l-ispettur Joseph Merċija li qed imexxi l-prosekuzzjoni fil-każ talab lill-imħallef Giovanni Grixti janalizza mill-ġdid ix-xhieda li Carmelo Abela kien ta' wara bibien magħluqin fil-kompilazzjoni tal-evidenza kontra Vince Muscat u Darren De Bono. Muscat u De Bono qed jistennew biex jgħaddu ġuri dwar l-involviment tagħhom fl-attentat ta' serqa li kienet spiċċat fi sparatura kontra l-Pulizija. Magħhom anke Fabio Bsajla qed jistenna li jgħaddi ġuri. Fil-waqt li Sunday Times fakret li l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fil-jiem li għaddew qal li ma jiftakarx li kien intalab jixed dwar dan il-każ. Il-Malta Today qalet li l-ispettur informa lill-imħallef Grixti li mistenni jmexxi l-ġuri ta' Muscat u De Bono li l-Pulizija fetħet investigazzjoni ġdida wara l-allegazzjonijiet fil-konfront ta' Carmelo Abela. Separatament iż-żewġ gazzetti saqsew lil Abela jekk se jirriżenja minn Ministru sakemm ismu jkun imnaddaf għal kollox minn dan il-każ. Iżda fit-tweġiba identika, il-Ministru reġa' ċaħad dawn l-allegazzjonijiet għalkemm qal li jilqa' kwalunkwe investigazzjoni li ssir.